Fi żmien De Soldanis kien magħruf li l-awtur tagħna kien qed jikteb l-istorja fuq ir-rewwixta tal-Gżira Torok. Għaliex dan il-ktieb għandu jinteressa lil min jistudja l-istorja tal-qagħda tal-Ordni f'Malta. X'ingħad f'dan il-ktieb fuq l-imġiba tal-Ordni lejn il-Maltin? Sewwa, mela dan il-ktieb jixed ħafna dawla. Kemm fuq l-Ordni, kemm fuq il-Maltin u kemm ukoll fuq De Soldanis. Għaliex dan il-ktieb jirrifletti mhux biss l-istorja ta' Dan Mustafa, imma l-ewwel żewġ kapitli hemmhekk ħajġibu De Soldanis f'ħafna nkwiet. Għaliex hemmhekk jiddeskrivi dan De Soldanis illi meta ġew il-kavallieri f'Malta, ġew mhux għax riduhom il-Maltin. Kien ir-re ta' Spanja li ta' Malta lill-kavallieri. Imma De Soldanis issa ħajddiskrivi x'ġara wara. Mela il-kavallieri ġew Malta, imma ħajibdew issa jisirqu, jużurpaw id-drittijiet illi kellhom il-Maltin. Pereżempju ngħidu aħna il-Kunsil Popolari, dak spiċċa. Jew inkella drittijiet oħra li kellu r-re ta' Spanja, jew inkella ir-re ta' Napli fuq Malta. Dawk ukoll il-kavallieri ħajbdew naqruhom. Mela allura f'dan il-ktieb għandna ħafna ideat illi dan De Soldanis ħajitfa' fuq l-istorja ta' Malta.